Il-Ministru Clint Camilleri qed jinsisti li hu mhux jiltaqa' ma' traffiku. M'għandix problema ta' traffiku jien. Ġifieri qatt ma sibt problema qatt waħed. Qed giddeb in-nies li jaħlu fit-traffic. Dak inti tgħidu. Bla dubju ta' xejn li kull min qed jisma' din it-tweġiba qed jiġi bejn ħaltejn jekk dan il-Ministru u xiex f'pajjiżna jew le. Dan għaliex ta' kuljum numru kbir ta' persuni u sewwieqa qed jispiċċaw iqattaw ħin twil imwaħħlin fit-traffiku. Iżda Clint Camilleri jidher li huwa l-uniku persuna li ma jsibx traffiku fit-toroq. M'għandix problema ta' traffiku jien. Ġifieri qatt ma sibt problema qatt waħed. Qed giddeb in-nies li jaħlu fit-traffic. Dak inti tgħidu. Mistoqsi dwar it-traffiku l-Ministru Ġottina Bela bħal donnu tfixkel quddiem il-mistoqsija ta' Net News u ma kienx jaf kif se jwieġeb. Tinkwetak il-problema ta' traffiku. Ma jimpurtax sakemm nitlek ma jimpurtax tinkwetak il-problema ta' traffiku. Weħilt illum. L-lum ma weħilx li għadna ġej straight. Bis-Segretarju Parlamentari Chris Bonnet jisqar li għandu fiduċja sħiħa fil-Ministru Aron Farrugia. Jien għandi fiduċja fil-dak li qed jgħid il-Ministru Aron Farrugia u m'għandix dubju li soluzzjonijiet eventwalment jinstabu. Clayton Bartolo qalinna li l-Gvern għandu pjan dwar it-traffiku. Il-Gvern qed jaħdem fuq pjan sabiex inkunu nistgħu anke nsolvu din il-problema li ħadd ieħor birqod fuqha u dak il-Gvern se jkun qed isolviha. Però dan il-famuż pjan għadu qed jinżamm sigriet hekk kif ħadd għadu ma jafx soluzzjonijiet għandu l-Gvern għal dan is-settur u sadattant is-sewwieqa ta' kuljum għadhom qed jaħlu fit-traffiku u fis-sriebet twal ta' karozzi.